Ġenerazzjonijiet sħaħ ta' studenti semgħu b'Fonzu l-Fenek? F'din ir-rokna se niltaqgħu mal-professoressa Susan Piscopo, l-awtriċi li ħolqot dan il-karattru simpatiku. Il-karattru Fonzu l-Fenek kien oriġina bħala parti minn proġett Ewropew fejn l-idea kienet li jinħolqu materjali edukattivi li jgħalmu dwar l-ikel u s-saħħa, l-eżerċizzju fiżiku permezz tal-lingwa tal-pajjiż. Allura jiena u ir-raġel tiegħi infatti Michael Piscopo ħloqna dal-karattru dal-maskot Fonzu l-Fenek biex ngħinu l-itfal biex jagħmlu dawn l-għażliet għaqlin għas-saħħa. U matul iż-żmien ħloqna ħafna materjal biex jagħmel dan. Fonzu l-Fenek jikol il-ħaxix, Fonzu l-Fenek skola ma jfallix, Fonzu l-Fenek jilgħab il-ballun, imur jorqod fit-8 u fis-7 jerġa' jqum. Dal-materjal edukattiv huwa varjat ħafna. Forsi n-nies iktar li jafu hija l-kanzunetta Fonzu l-Fenek bil-Malti li nieħu gost ngħid li ndaqqet 1.5 miljun darba fuq YouTube. Kull ħaġa li nħolqu ta' Fonzu l-Fenek u sħabu Miċu l-Qattus, Lola Nanna Kola, Benna l-Baqra, dejjem għandhom messaġġ edukattiv dejjem dwar is-saħħa, l-ikel, l-eżerċizzju fiżiku, li tkun tħobb in-natura, li tħobb il-kultura, li tħobb il-pajjiżek. U matul iż-żmien daħħalna messaġġi oħra, pereżempju Miċu huwa akkanit tax-xjenza, Lola tħobb tivvjaġġa. Imma dik ħaġa t-tema tal-li nieklu tajjeb għas-saħħa, Fonzu huwa wkoll iħobb isajjar, huwa kok ukoll, allura dejjem daħħalna dawn it-temi u ħloqna materjal li jgħallem vokabolarju dwar dawn it-temi, ikel u saħħa, natura u ambjent, is-sajf, ix-xitwa, il-festini, ġifieri hemm ħafna kodba li jgħallmu vokabolarju skont it-tema. U mbagħad anke hemm xi logħob edukattiv, board games u anke riċetti. Għandna website ta' Fonzu l-Fenek fejn in-nies jistgħu jmorru fonzulfenek.org u hemm ħafna materjal b'xejn li jistgħu jinniżlu inkluż stejjer ukoll. Permezz ta' l-Aġenzija Nazzjonali tal-Litteriżmu għenu biex inħoloq ġabra ta' stejjer ta' Fonzu l-Fenek. Għandek 12 storja li huwa interessanti li l-istejjer rappreżentati forma ta' comics. Kull storja hija paġna imma hija comics. L-età li qed nimmiraw lejha hija ta' qisu bejn 6 u 7 snin u l-istess, kull storja għandek messaġġ edukattiv. Hija storja jiġifieri pjaċevoli, imma pereżempju ħatgħallem dwar let's say is-suq tal-bdiewa pereżempju, jew Fonzu imur marsa xlok jiltaqa' mas-sajjied u jara ħut differenti. Miċu l-Qattus u Fonzu jagħmlu esperiment ta' xjenza biex juri kif ċerta xorb jista' jaffettwa is-snien kif jibqgħu b'saħħithom. Insomma, kull storja għandha dan il-messaġġ anke jiġifieri dejjem kif qed ngħidu l-idea li nippromovu l-imħabba wkoll għal pereżempju għall-annimali, l-imħabba għan-nies anzjani li nagħtu każ in-nies li forsi ma jifilħux u kif nagħtuhom kura. Jiġifieri l-istejjer waqt li għatu gost dejjem l-għalliema jew il-ġenituri jew min qed jieħu ħsieb it-tfal jista' juża l-istejjer biex jgħallem xi ħaġa biex it-tfal vera jkunu mhux biss jażlu stil ta' ħajja aħjar għas-saħħa s-sostenibilità, imma anke li jkollhom karattru tajjeb, karattru li ħajkun den ta' ċittadin Malti. Ilsienna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litteriżmu, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.